Fil-Konkatedral ta' San Ġwan ġiet ċelebrat il-100 anniversarju mindu twaqqaf il-Parlament Malti. Fl-omelija tiegħu, l-Arċisqof Charles Scicluna fakkar f'dawk li bnew din l-istituzzjoni tal-Parlament għal dik li llum il-ġurnata u sostna li l-rwol tal-membri parlamentari preżenti u dawk ġejjin huwa li jġeddu din l-istituzzjoni. Huwa qal li bħalma ntqal minn Ġesu fl-Evanġelju, il-membri parlamentari għandhom jożżu l-att ta' mħabba u anke ta' smigħ, hekk kif b'dawn biss jista' jsir ix-xogħol tal-Parlament kif suppost. L-Arċisqof irringrazzja wkoll il-membri kollha talli l-ispazju għad-dialogu mas-soċjetà dejjem qed jikber u qal li r-rappreżentanti huma l-leħen, il-qalb u l-kuxjenza tal-poplu. Dan b'mod speċjali f'dan iż-żmien partikolari fejn dak li jintqalu li jsir fil-Parlament jiġi mxandar u bekk l-għajnejn tal-poplu huma dejjem fuq ir-rappreżentanti. U t-talba tiegħi fuqkom illum f'isem il-poplu tagħna hija li aħna niċċelebraw il-100 sena ta' din l-istituzzjoni importanti. Mhux biss nawguraw la futur, għax dak ifisser li aħna nibqgħu ngħixu, nirrespiraw u ngawdu ambjent verament demokratiku. L-Arċisqof ħeġġeġ ir-rappreżentanti kollha biex jgħaddu leġiżlazzjonijiet li jkunu għal ġid komuni u awgura li din l-istituzzjoni kollha ħajja twila u produttiva.